It-talba ta' numru kbir ta' NGOs, għaqdiet ambjentali u għaqdiet studenteski kienet ċara. Irtiraw il-liġijiet tal-ippjanar. Iżda qabel l-elezzjoni l-Gvern Laburista kien wieħed li se jagħmel riforma fl-appell fejn jidħlu permezzi ta' ippjanar. U tlieta filgħodu, il-Ministru tal-Ippjanar Jonathan Attard sejjaħ lill-medja f'Kastilja biex jagħti dettalji biss dwar dawn il-bidliet u mhux riforma holistika. Il-Ministru Attard qal li l-Gvern se jkun qed iressaq għal konsultazzjoni emendi għal kapitlu 551 u 552 biex ikun hemm sospensjoni awtomatika ta' permessi meta jkun hemm appell. Dan għandu jolqod xogħol żvilupp twaqih, skavar, bdil fl-użu u anka sanzjonar. Skont il-Ministru Attard min jibqa' għaddej bix-xogħol meta jkun hemm l-appell se jkun qed jaffaċċja infurzar. Għal din ir-raġuni NetNews taqsa x'tip ta' infurzar se jsir, x'pieni se jkun hemm għal min jikser il-liġi u kif se jkun sikurat li l-infurzar verament isir. Bil-Ministru Attard jgħid li l-pieni se jibqgħu kif huma. Fil-preżent jekk persuna ma timxix ma' enforcement notice, il-multa ta' kuljum prevista tista' tkun sa massimu ta' 50 euro. Il-Planning Authority tista' wkoll timponi multa amministrattiva sa 200,000 euro u fejn il-ksur jibqa' dej tista' żdid sa 2000 euro kuljum. Dawn il-multi se jibqgħu kif huma. Mistoqsix se jsir dwar żvilupp li qed isir minkejja appelli li diġà nfetħu, il-Ministru Attard waqt din l-istess press briefing qal li din se tkun qed tapplika biss għall-appelli li se jinfetħu wara li din il-liġi tkun implementata. Intant waqt press conference li saret eżatt wara NetNews taqsal il-Prim Ministru għalfejn se jkun hemm riforma biss fl-appell u mhux riforma holistika fil-liġijiet tal-ippjanar. Kien ċertament mhux semmur f'dik id-direzzjoni. Ma Prim Ministru mhux hekk insaqsi. U għalhekk ukoll dik il-parti li ġabet il-kritika magħha ma tiffurmax parti minn din ir-riforma li qegħdin nagħmlu llum ġiet espliċitament eskluża u dak li qed inresqu l quddiem huwa biss riforma dwar il-liġi li tirregola il-proċess ta' appell minn permess ta' żvilupp. Allura għalfejn mhux jkun hemm riforma holistika. Diġà kellna l-opportunità illi niltaqgħu mal-medja fi press briefing immexxi mill-Ministru Jonathan Attard, trasparenza sħiħa. Bil-Prim Ministru Robert Abela jinsisti li se tkun biss riforma waħda li qed jimbotta il-quddiem il-Gvern u li se jkompli injora it-talba tal-qdiet ambjentali u l-NGOs li saħansitra kienu protestaw fjum il-preżentazzjoni tal-budget u anke f'okkażjonijiet oħra quddiem Kastilja. Ġifieri talbit l-oħra mhux ħajkunu qed jinstemaw ir-riforma iktar holistika fil-liġi tal-ippjanar. Diġà ir-riforma titħadded biss dwar l-appelli minn permess ta' żvilupp u hija limitata l-jom. Qed tinjarawha dik, ġifieri talba li kienu għamlu n-numru ta' NGOs rigward holistic reform. Nkun ċar ħafna. Il-konsultazzjoni dwar ir-riforma se ssir matul ix-xhur tas-sajf bilan li tkun implementata sa qabel il-waqfa tal-Parlament fi żmien il-miliet.